Kull aggressjoni ta' pajjiż fuq pajjiż ieħor għal skopijiet ta' konkwista jew sfruttament hija inġusta, jagħmilha min jagħmilha. Dan kien l-ewwel prinċipju li tkellem dwaru l-Arċisqof Charles Scicluna waqt l-omelija tal-Pontifikal lejlet il-Festa tal-Vitorja fil-Knisja Parrokjali tal-Mellieħa. Huwa qal dan fl-isfond li din is-sena titfakkar l-450 sena mill-assedju l-kbir. Storja traġika li fi kliem l-Arċisqof tixet il-ħruxija li l-bnedmin jafu jużaw fuq xulxin kif ukoll l-qlubija li juru meta jkunu fil-periklu. L-Arċisqof fisser kif it-tifkira tal-assedju l-kbir b'mod speċjali din is-sena għandha tajna nirriflettu fuq xi messaġġi attwali daqskemm huma urġenti. L-Arċisqof Scicluna enfasizza li kull ċittadin, kull gvern huwa fid-dmir li jaħdem biex jiġu tal-bniedem u għalhekk saħaq li dan għandu jiġi kkundannat bil-qawwa kollha. Tkellem ukoll dwar l-inġustizzji, id-differenzi kbar li hemm fl-ordni ekonomika u soċjali, l-ejra, is-suspetti u s-supervja li qed jiżdiedu fost il-bnedmin u nazzjonijiet bla qiegħda u li l-koll jeddu l-paċi. Appella wkoll għall-imħabba, dan minkejja li kulħadd għandu s-simpatiji u l-antipatiji tiegħu lejn xi ħadd. Ma naqasx milli jitkellem dwar l-attakki li qed isiru mill-militanti tal-Istat Iżlamiku. Stqarr li hija ħasra kbira meta r-reliġjon issir strument jew mottiv ta' kampanja militari jew ta' gwerra ta' aggressjoni. Ma naqsitx referenza għal mod kif dawn iċ-ċirkostanzi iżidu l-fenomenu tal-immigrazzjoni. Hawnhekk appella biex nilqgħu b'imħabba u b'rispett lill-immigranti Musulmani li jaslu fuq xtut pajjiżna. L-istess kif nixtiequ li niġu milquha u rispettati aħna fil-pajjiżi ta' tradizzjoni Iżlamika. Qal li quddiem episodji ta' fundamentaliżmu vjolenti li jħassbuna, ir-rispett lejn dawk li b'mod awtentiku jemmnu fl-Iżlam għandu jwassalna biex naħarbu ġeneralizzazzjonijiet koroħ għaliex il-veru Iżlam u l-interpretazzjoni xierqa tal-Quran jeħduna kontra kull għamla ta' vjolenza.